Il-Parlament Malti infetaħ ftit iżjed minn 100 sena ilu wara l-ilvellijiet tas-7 Ġunju. Dan hekk kif il-Gvern Kolonjali Ingliż tal Malta il-Kostituzzjoni Emery Milner li kienet tinkludi l-introduzzjoni ta' Gvern Malti responsabbli mill-affarijiet lokali. L-ewwel Speaker tal-Parlament Malti kien Edgar Arrigo. F'dan iż-żmien il-Parlament Malti kellu 32 siġġu u 2 kmamar li kienu l-Assembleja Leġislattiva li huwa il-Parlament kif nafuh illum u s-Senat. Fl-20ijiet u fil-bidu tat-tletinijiet, l-elezzjonijiet biex jiġu eletti il-membri parlamentari kienet issir kull 3 snin. Fl-elezzjoni tal-1932, il-Partit Nazzjonalista kien ġab l-iżjed siġġijiet fil-Parlament. Il-Gvern Kolonjali Ingliż kien issospenda din il-Kostituzzjoni u twaqqaf il-Parlament. Wara t-tieni Gwerra Dinjija, fl-1947, il-Gvern Ingliż ta' Kostituzzjoni oħra lil Maltin. Din id-darba setu jivvotaw l-irġiel u n-nisa kollha li kellhom il-fuq minn 21 sena. Is-snin 50 kienu ikkaratterizzati minn gvernijiet koalizzjoni bejn Partit Nazzjonalista ta' George Borch Olivier u l-Malta Workers' Party ta' Paolo Boffa, iżda ma kienux ta' suċċess. Sakemm imbagħad fl-1955 il-Partit Laburista ta' Don Mintoff rebaħ l-elezzjoni, iżda minħabba disgwit mal-Ingliżi hekk kif daw jagħtu is-sensi lil ħaddiema Maltin, il-Gvern irreżenja u l-Kostituzzjoni ġiet sospiża. Imbagħad fl-1962 il-Gvern Ingliż ta' Kostituzzjoni ġdida li waslet għal Malta indipendenti sentej wara. Fil-bidu tas-sebgħinijiet, il-Partit Laburista tal-Perit Mintoff rebaħ l-elezzjoni u fl-elezzjoni tal-1976 setu jivvutaw dawk li kellhom il-fuq minn 18-il sena. Sa dakinhar il-Parlament Malti kien jintaqa' fis-sala tal-Arazzi fil-Palazz tal-President. Imbagħad kien mexxa għalfejn kienet l-armerija fis-sular ta' fuq tal-Palazz tal-President. Wara l-elezzjoni tal-1996 għall-ewwel darba, il-Parlament Malti kellu Speaker mara li kienet in-Nutar Miriam Spiteri de Bono. Fl-2015 il-Parlament Malti mexa għall-binja għalih fid-daħla tal-Belt. Bis-saħħa tal-liġijiet li għaddew fil-leġislatura li għaddiet, l-età ta' dawk li qed jivvutaw fl-elezzjonijiet niżlet għal 16-il sena.